Fil-Palazz ta' Sant'Anton ġiet inaugurata figura tal-bronz tal-Grammastru Antoine de Paul mill-President ta' Malta George Vella li tiċċelebra l-oriġini ta' dan il-palazz u l-ħidma ta' dan il-Grammastru. Ġiet inaugurata wkoll daħla ġdida f'dan il-palazz fi proġett li tmexxa minn kumitat konsultattiv li rrakkomanda lill-artist Austin Camilleri biex jaħdem fuq kunċett li b'attenzjoni u sensittività kbira għas-sit u l-kuntest li għalih ġie maħluq jaqqad il-memorja storika tal-Grammastru Antoine de Paul ma' żminijietna. Fil-fatt eżatt quddiem il-Grammastru de Paul imbena ħawta l-ilma u minquxa fil-ġemp hemm versi mill-pinna tal-poeta lawreata Maria Grek Ganato imnebħa mid-dokumenti storiċi marbuta mal-oriġini tal-palazz. Il-proġett wassal messaġġ ċar b'mod li jinftiem ukoll fis-sempliċità tal-preżenza li fih huwa imsawwar. Waqt l-inaugurazzjoni, il-President Vella rimarka kif minn meta daħal fil-kariga ħass il-ħtieġa li l-palazz ikollu l-istorja tiegħu aktar magħrufa. Millum l-istorja tal-Palazz ta' Sant'Anton u l-identità tiegħu hekk kif imsawra mill Grammastru Antoine de Paul se tibda tilqa' lil dawk kollha li għaddu minn din id-daħla b'mod differenti. Se tibda tilqa' l-mistednin u d-dinjitarji, il-Maltin u l-barranin kollha li se jkunu jeħtieġilhom iżuru dan il-palazz. Il-President ringrazzja l-kontributuri kollha fosthom l-artist il-ħaddiema tal-Palazz tal-President, Heritage Malta, is-Sofrintendenza tal-Patrimonju Kulturali, l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Kumitat Konsultattiv.